Bonġu, ġurnata sabiħa llum mhux. Ma tantx tibqa' hekk. Ta' ġuż. Ta' kif għadaw? Ix-xirtu waqqani għaċ-ċajda llum. Ta' ġuż. Diġà sajt. Mela kif għadaw ix-xemx? Ħajdilkom jien għala. Bażikament, il-ħin li jieħu d-dawl biex jivvjaġġa mix-xemx għad-dinja tagħna huwa dipendenti kemm fuq il-veloċità kif ukoll fuq id-distanza. Peress li x-xemx hija 150 miljun kilometru l bogħod mid-dinja tagħna u l-veloċità tad-dawl hija ta' 300,000 kilometri fis-sekonda, id-dawl kieku jieħu 8 minuti biex jasal għad-dinja tagħna. Ġifieri jekk nixżomm għall-ħin. Dla, xejn ma jillu minn l-ambjent ta' madwarna, lanqas biss il-qamar. Dan għaliex il-qamar jirrifletti d-dawl tax-xemx. ċertu minnkom ħajjaħsbu li Malta tisparixxi x-xemx id-dinja tagħna ħadd tiksaħ. Però dik mhux l-ewwel ħaġa li għandna fuq l-aġenda tagħna. Malta tisparixxi x-xemx id-dinja tagħna mhux ħatibqa' f'orbita u bekk ħadd timxi 900 kilometru l bogħod minn fejn kienet oriġinarjament. Probabbli ħafna minnkom tgħiduli u jew mhux taqbdu nxew il-heater. Le, kut minn biljun persuna taqbdu tixer il-megawatt heater, id-dinja tagħna tispiċċa mill-gass f'inqas minn kwarta. Madankollu wara ftit żmien lanqas ikel ma jirnexxilna nkabru, dan għaliex ix-xemx qed tissaħħar il-pjanti. U mingħajr sħana lanqas biss patata ma nkunu nistgħu nkabru. Grazzi. Wara ftit l-użu tal-panelli jispiċċa wkoll. U minħabba f'hekk ikollna bżonn nużaw l-enerġija maħmuġa li ma ħaġib eluf ta' problemi oħra. Issa stess id-dinja titlef madwar 173 petawatt fi sħana kull sekonda. Ġifieri kieku f'ġimgħa it-temperatura tal-art tagħna tinżel taħt 0 Celsius. Wara sena l-oċeani tagħna kollha jfiżaw, apparti dawk ir-reġjunijiet li forsi huma aktar fondi. Kieku wara miljuni ta' snin id-dinja tagħna tistabilizza għat-temperatura baxxa ta' taħt il-270.15 Celsius. Imma sera ħrasek, suppost ix-xemx mhix tisparixxi għalissa. Infatti skont ix-xjentisti, aħna għadna kemm wasalna f'nofs il-ħajja tax-xemx tagħna. U probabbli fadlilha aktar minn 5 biljun sena biex tisparixxi. Ġifieri suppost jien nkunu assenti sa dak iż-żmien. Sa fejn fien.